جمشيد الجميل تويتشك انت للسبا الهولئين يسلموا لك الارض والسما كل في لودو بلوه لا يلسين يا مولاي نزيك هاي علشين تالهياسي ستا في كل هنينا انت فوارا تاكل جين لودوا الطيبة للكلهات مجبورين على دين الستربة فدان السانتواريو عزيز نسلموا ليلكم tal-qrib u tal-bogħod l-emigranti l-morda dawk li iduru bl-anzjani u l-morda tagħna dawk li tlabtu l-intenzjonijiet. Dil-qudiesa qed nitolbu għall-familji Vella u Parnis, għal Frank u Michael Refalo, qegħdin ukoll nitolbu b'ringrazzjament lil Madonna u għall-intenzjoni tal-familja Fenek. Ħuti ejjew nagħtu bidu għal dil-qudiesa b'dan is-sinjal ta' tama. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Waqt li nsejħu lill-Alla ta' Elija, Alla il-ħaj, nindunaw il-Vanġelu li f'Ġesu il-liġi tiġi fil-milja tagħha. Nagħtu bidu għal dil-qudiesa billi nindunaw minn aħna, nindunaw li aħna midinbin, dajfin, u nitolbu l-mulej jaċċettana kif aħna u jaħfrinna. Ħuti, ejjew narfu ħtijiet. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Int it-tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Qed nagħmlu l-qudiesa votiva tal-Madonna, il-Verġ imbirka li hija għaddejja tal-mulej. Nitolbu u Alla int fil-pjan tiegħek għas-salvazzjoni tagħna, rid li l-Verġni Marija l-qaddejja ċkejkna tiegħek tkun Kristu imsieħba miegħu. Għamel li nitalmu naqduk f'kollox u nħabirku għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien is-Sultan Aħab bagħat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw minn naħa l-oħra? Jekk il-mulej u Alla morru warah, inkella morru wara Baal jekk kienu hu. Il-poplu ma rafx jwieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jien waħdi u l-profeti ta' Baal ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ kniedes ħallu l-dawn jażlu gendus għalihom u jqattuh b'ċejjeġ u jqegħduh fuq il-ħatab bla ma jkebbsu n-nar. U jiena nħejji l-gendus l-ieħor u nqegħdu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena nsejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar dak ikun hu Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu gendus u bdew intom għax intom l-aktar filat. Intom sejħu isem l-Alla tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gendus li tawhom ħejjewh u bdew misbeħ sa nofsinhar. Isejħu isem Baal u jgħidu: Baal weġibna. Iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba.
u baqgħu jaqbżu quddiem l-artal li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħaq bihom u jgħidilhom: Għajtu bleħenola għax tassew Alla, għandu bnejn jinsab imħasseb, jew imħabbat, jew imsiefer, inkella rieqed ħajjistemba, forsi jistemba. U bdew jgħajtu bleħenola u jqattaw ġisimhom skont id-drawa tagħhom bisjuf u skieken sa ma beda jċarċar id-dem fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma, iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba u ebda widen. Elija qal lill-poplu kollu: Ersqu lejja, u l-poplu kollu resaq leħ. U hu raġa' waqqaf l-artal tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħadd 12 ġebla skont l ta' tribujiet ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu: Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena l-artal għall-isem il-mulej. Ħaffer madwaru gandot jesa daqs żewġ sijan żerrija. Qiegħed sewwa l-ħatab għatta l-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: imlew 4 ġara l-ilma u ferrowhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba qalilhom u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba raġa' qalilhom u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-artal u l-gandot ta' madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li joffru s-sagrifiċċju, il-profet Elija ħareġ fin-nofs u għajat: Mulej Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għal-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jint mulej int Alla u li jint dawwartilhom qalbhom lura. U niżel nar minant il-mulej u ħaraq il-vittma u l-ħatab u l-ġebel u t-trab sa ma xorob l-ilma fil-gandot. U dan raħ il-poplu kollu u nxtetħu wiċċhom fl-art jisqarru: Jahwe, Alla u Jahwe, Alla u. Il-kelma tal-mulej. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jiena qed lill-mulej: int sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. L-hemm tagħhom ikatru dawk li jaħtru Alla toħra. Lil dawn ma jsawwabx id-dem b'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax beħ fl-eminti qatt ma nitħarrek. Inti għallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm lax għal dejjem fl-emintek. Nqumu bil-wifqa. Alleluja. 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 Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja. Ma ġejtx biex inwaqqa liġi jew il-profeti, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: x'en taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqahom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u
u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Kemm qawwija l-kelma talla, kelma li tolqot fil-laħam il-ħaj, meta n-nies tagħna qishom in-nies ta' żmien il-profeta Elija. Dal-profeta jara li n-nies tbedu minn Alla. L-altari kisruhom, profeta qatluhom u jgħidilhom ħaddumu titlajjaw, ħaddumu ġibuha bi kbira biex timxu fit-triq ta' Alla. Kelma qawwija. Imbagħad issir dik it-talba kbira u l-profeta Elija jurihom li Alla tagħna u Alla veru, Alla ħaj. L-istorja ta' Pinu li qegħdin naraw f'dawn l-erbat partikolarment ġrajja li ġiet imniżla minn saċerdot mir-raba Tawdex, Monsinjur Giuseppe Farrugia, li kien kanoniku u dekan tal-Knisja Katedrali. Jislet din il-ġrajja ta' bniedem intelligenti u li kien jaf il-fatti fi ktieb li huwa isemmih id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu, la Beata Vergine ta' Pinu, u hemmhekk jirrakkonta hekk xi ħaġa marbuta max-xahar ta' Ġunju, qegħdin quddiem persuna li ma tafx ħafna skola, imma ġiet hawnhekk u minn talba żgħira, minn vista żgħira, hawnhekk sar xi ħaġa kbira li juri lid ta' Alla u jirrakkonta hekk fil-ktieb. Jum fix-xahar ta' Ġunju, xahar li qegħdin fih. Is-sena kienet 1883. Carmela Grima bin il-mejjed Tumas, xebba bidwija mir-raħal tal-Arb, li kellha 45 sena magħluqa, kienet ġejja lura mid-dar mir-raba msejjaħ tal-Ġurdan. Fil-waqt li hi miexja kienet qed tagħmel xi talbiet privati tagħha. Xi waslet f'din il-parti ta' triq li taqqat il-passaġġ li jasal għall-Knisja ta' Pinu, semet. Semet għal darbtejn jew tlieta il-kelma ejja, ejja. Il-mara konfondiet ħafna. Għax ma kien hemm ħadd dak il-ħin fl-Eliqi u dan il-leħen seta' kien tiegħu. Wara li damet għal ftit ma tafx se tagħmel, iċċaqalqet u bdiet tmixja mill-ġdejt. Araw il-bniedem hekk quddiem is-sejħa talla kif jinfixel. Imma mbagħad iċċaqalqet ma kienx taf se tagħmel u bdiet miexja mill-ġdejt. U il-leħen reġa' għalilha, il-leħen. Ejja llum lill-Karmni. Għax qabel sen oħra int ma tkunx tista' tiġi. Allura reġgħet xi passi lura biex tarġa' taqbad il-passaġġ. U bdiet miexja bil-mod u beżana. Anki dawn il-verbi huma verbi evanġeliċi. Karmni Grima quddiem dan leħen bdiet miexja bil-mod fil-ħajja spiritwali tagħna, bil-mod u xi kultant jidħol il-biża, l-inċertezza, il-qtih il-qalb. Għaliex? Għax ħasbet li se tara l-Madonna. Jiġifieri ħasbet li issa li m'hemm ħadd hemm barra mhux biss impitra fuq it-tila, imma x'ħin waslet ħdejn il-bib tal-Knisja żgħira li kienet magħluqa ittawlet mit-tieqa. Tieqa miftuħa fl-istess biba. Xirrat li ma kien hemm xejn għamlet ftit kuraġġ lilha nfisha. U għad li kien fadlilha l-biża, kien għad fadlilha l-biża xorta daħlet. Ara dik is-sejħa ta' tikkuraġġ
imma xorta biex timxi wara Ġesu u wara Marija Carmine Grima ħasset il-biża mill-ġdid. Ikompli jirrakkonta Monsiur Giuseppe. Talbet għal ħin wieħed. Araw hawnhekk kemm sabiħa id-deskrizzjoni. Talbet għal ħin wieħed isemgħu. U ġarbet ġofija għena li mhux tas-soltu. Ġarbet ġofija għena li mhux tas-soltu. Ikompli d-deskrizzjoni. X'ħin spiċċat għadet ittella u tniżżel u taħseb qed ngħidu għal Carmine x'sejra titlob. Issa li l-Madonna sejħitli x'talba se ngħid. Issa li ftaħt ir-rixtellu l-bieba u dħalt fil-kappella x'se ngħid. U kif kienet qed ittella u tniżżel f'dak l-istess ħin instema' l-leħen u qalilha ejt 3 Ave Marijiet b'tifkira ta' 3 ijiem li ġismi dam fil-qabar. Qalet 3 slimiet, araw id-deskrizzjoni, bħeġġa u devozzjoni ikbar reġgħet lura lejn dara u matul sena sħiħa ma kellix okkażjoni terġa' tmur lejn dawk l-inħawi tas-santwarju. Din hija deskrizzjoni ta' dak li ġara fix-xahar ta' Ġunju li jassejħa li qed jagħmlilna l-profeta Elija u li hawnhekk sar permezz ta' Marija lil Carmine Grima biex aħna meta niġu għawa l-erbat niddeċiedu li rridu nħobbu lil Ġesu. Anzi, ngħidilkom x'kien jgħid Mikil Attart mitfun hawnhekk. Meta xi ħadd wieħed żagħżugħ qallu inti xi tmur tagħmel il-Knisja? U Mikil qallu jien immur il-Knisja, partikolarment il-ħadd, u qallu hekk għax konvint li Alla iħobbni. Aħna konvinti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tan-nies tal-poplu tiegħek biex irresqulek it-talb ħerqan tagħna. Tafu fejn qiegħed il-Papa kemm qed jagħmel ġejt nitolbu għalih. Talba speċjali għall-isqof tagħna Anton li qiegħed flaqa speċjali dal-għodu miġbur mal-isqfijiet propju fi Spanja. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti. Għanna saċerdoti li huma ma jifilħux, huma morda, imma nitolbu għal konfessuri li jiġu hawnhekk. Wieħed wara l-ieħor jagħtu s-servizz biex aħabbu l-bniedem Malla. Nitolbu għal żewġ żgħażagħ li kalla jrid il-ġimgħa d-dieħla Entni Joe Borċ mix-Xara u Fabio Cini miż-Żebbuġ se jiġu ordnati djakni. Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet. Nitolbu ismana biex inkomplu nirrakkuntaw l-tfal l-żgħażagħ x'ġara ta' Pino. Ħafna jiġu hawnhekk ma jafux. Dak li ġie mniżżel f'dil-ġrajja u xhieda oħra mogħtija quddiem l-Arċipritt tal-Arb taqbel b'dan il-messaġġ li aħna rridu nirrakkuntaw għax waslitu Marija. Partikolarment it-tama ta' ħajja wara dil-ħajja fit-3 Ave Marijiet. Nitolbu ismana. Il-marit fid-dar u fl-isptar għal morda fir-ruħ u l-ġisem. Nitolbu ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Hawn bħidmitna fuq altarek inroddulek.
jiġi s-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Missier qaddis il-offerti li qed nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Marija, hi dejjem qdietek bil-ħlewwa kollha, għatina li nofru lilna infusna b'offerta għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u nerfgħu qlubna l-fuq. Suħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj. Għax int sibt l-għaxqa tiegħek fil-Verġni Marija. I dejjem fiċċett tagħmel ir-rieda tiegħek għas-salvazzjoni tagħna. Tat ruħha kollha kemm hija l-opra ta' bina jew taqdi b'fedeltà l-misteru tal-fidwa. Għax qdiet ħafna l-Kristu, ingħatala ħafna ġieħ u hi sejħet lilha nfisha għaddejja tal-mulej. Intollejta u għamilta sultana glorjuża ħdem bina biex bħala ministru ta' tiba tidħol għalina bil-ħnina kollha tiegħek għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaruk u bil-qalb intennulek. Osan flor tas. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħaj, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-irwieħ tal-familji Vella u Parnis, fil-familjari Fenek u l-mejtin tagħhom, l-irwieħ tal-Burkatorju, l-irwieħ ta' Frank u Michael Refolo, illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu
Jenata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla ħajl għalilna minnu Elija u hawnhekk preżenti fl-Ewkaristija. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Aħfrin, bħalma naf. Iddaħħal eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu flimkien ħaruf tal-la. Ħaruf tal-la. Danu il-ħaruf tal-la. Danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejq il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Tina l-ħlewa tal-ilsna tas-sema biex il-ġieli jixraqlek natur. Kif ħabbejna nixtiequ nħobbu għal-kimazza ta' Ġesu. Fina in-nar ta' mħabtek żomna miegħek
nitolbu. Mulej Alla tagħna, aħna ħadna sem mill-ikel tas-sema. Nitolbu l-grazzja li nimxu fl-eżempji tal-Verġni Marija, ħankunu medijin fil-qadi tal-Knisja u nġarbu l-ferħ għax qegħdin naqduk bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa ħanitolbu 3 Ave Marijiet. Tistgħu timmaġinaw kemm nies jgħidulna Fader itolbu għalina. Imma jew nitolbu għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. U iktar itolbu għal dawk li ġew tapinu, talbu grazzja u ma qalowx. Matul din il-ġimgħa mal-bullettin fil-parroċċi ħatirċievu l-programm marbut ma' 22 ta' Ġunju, l-anniversarju tas-sejħa tal-Madonna lil Karmela Grima. Poġġuh ħalli tkunu tistgħu issegwuh. Partikolarment infakkarkom li l-lejla bejn it-8 u l-10 ejdu kelma u jtolbu ħalli jiġu żgħażagħ. Importanti li dil-ġraja tgħaddi għand iż-żgħażagħ għax huma l-futur tal-Knisja tagħna, huma l-futur ta' dan il-messaġġ. U allura waqt li nfaħħar lil dawk li jiġu numerużi flimkien ma' familji żgħar bit-trabu it-tfal tagħhom, partikolarment dawk il-ħinijiet ta' 8 l-10 ta' bil-lejl. Hekk inħeġġiġkom biex intom tirrakkontaw dil-ġrajja, titolbu u tħeġġu. Tiġux waħidkom tapinu, ġibu oħrajn magħkom. Jekk Alla jrid nhar it-tnejn li ġej se jsir it-tindif tas-santwarju bit-tħejjija għall-festa. Nibdew fis-7 ta' filgħaxija. Min jistgħu jiflaħ minnkom kemm irġiel u kemm nisa. Nibdew fis-7 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Wara din it-talba min irid minnkom se nidħlu inkomplu ftit talb f'riġlejn il-kwadru tal-Madonna. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ismaħħa Lanja, ismaħħa Lanja, Sitna Marija. Il-Lanja ħelwa, Lanja ħelwa, tana l-Malti, Lanja. Issa f'riġlejn il-Madonna nagħmluha din it-talba. Slima lik oxbejba mqazz.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, imberkinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Malta għalex sejjer tijem, inti bosra dina ta' sabiex minnu jina ta' laqwa ċir fuq dina ta' Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, imberkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Min ġol ġenna biex tifridna Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Waħna ulidek smajna illa fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, birkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. O Marija ħares lejna, aħna ulidek midinbin, nissel f'qalbna nar ta' mħabba lejn Ġesu Kristu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, birkinti fost il-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Iskiet namlu t-talba ta' Tolbu l-barka tal-om, għal-fuq minnu marit, għal-fuq il-midneb, għal-fuq dawk li xtiqu wiltu. Ringrazzjaw l-Alla ta' kull ma qed jagħmel magħna. Ikkun nitolbu għal dawk li se jżuru da s-sanktuarju llum. L-interċessjoni tal-Madonna Kapiju iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. L-interċessjoni tal-Madonna Kapiju iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Ġurnata tajba.